Il-prodotti li fihom l-HHC, sustanza psikotropika li toħloq effetti li jpoġġu f'riskju s-saħħa pubblika, issa huma illegali. F'laqgħa ta' informazzjoni mal-membri tal-midja, il-kap eżekuttiv tal-Aruk Joey Renovella qal li l-prodotti tal-HHC qatt ma kienu provduti mill-awtorità u li fuq il-pakketti hemm informazzjoni limitata dwar il-kontenut tal-prodott u ftit li xejn twissija dwar ir-riski tas-saħħa. Qal li l-prodotti jiġu f'forum ta' fjuri tal-kannabis, joints imremblin, vapes, żjud u ħelu u spjega li jiġu f'pakketti b'kuluri vivaċi li attiraw lil minuri. Spjega wkoll li l-forum tal-HHC li jittieklu jinkludu lollipops, gummies u marshmallows li tagħmilha aktar attrajenti kemm għat-tfal kif ukoll għall-adulti. Ma' TVM News, Dr. Vella qal li l-awtorità qed tesplora l-possibilità ta' spazji kontrollati għax-xiri u l-konsum tal-prodotti tal-kannabis. Qal ukoll li qed tikkunsidra li tintroduċi forma oħra ta' kannabis fil-klabs tal-kannabis. L-awtorità anka wara li rċevit feedback min-naħa ta' kemm l-assoċjazzjonijiet u anka membri f'dan dawn l-assoċjazzjonijiet qed tikkunsidra wkoll li tintroduċi forma oħra ta' kannabis dik li aħna ngħidula l-cannabis resin tajjeb sabiex propju nkomplu niġġieldu s-suq illegali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg spjegat li r-riforma dwar il-prodotti bl-HHC saret bis-sem ta' esperti akademiċi u hija bbażata fuq il-pariri tal-European Drug Agency. Hija qalet li flok iħalli dak li ġie deskritt bħala ġungla fl-użu tal-kannabis, il-Gvern flimkien ma' entitajiet oħra għamel analiżi tas-suq lokali biex inaqqas il-ħsara tal-użu bla kontroll tal-kannabis. Qalet li sustanzi bħal l-HHC li hija droga semisintetika u mhijiex prodott naturali jimminaw ir-riforma għall-użu responsabbli tal-kannabis li fi kliema qed taħdem tajjeb ħafna. Wara li għamna dan l-analiżi rajna li l-aqwa metodu biex nirregolarizzaw dan it-tip ta' sustanza huwa l-projbizzjoni totali tagħhom mis-suq u għaldaqstant għamilniha biex l-aqwa interess tas saħħa pubblika dejjem titħares. Spjegat li l-prodotti kollha li fihom l-HHC ġew ipprojbiti mis-swieq Maltin mis-27 ta' Settembru ta' din is-sena u bħalissa għaddejja ħidma biex dawk il-prodotti li hemm fis-suq jiġu ikkonfiskati.